l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Stimi tal-Eurostat juru li Malta għandha it-tieni l-inqas pis ta' taxxa madwar l-Unjoni Ewropea kollha, irrapportat dwar dan il-gazzetta It-Torċa fl-aħħar ħarġa tagħha. Fil-fatt jirriżulta li f'pajjiżna persuna li tgħix waħedha mingħajr tfal u li tkun fuq dħul baxx iġġor pis f'taxxa u bol li hu 15% inqas mill-medja Ewropea. Fil-fatt attwalment iħallas 25% kontribuzzjonijiet meta il-medja hi ta' 40% fiż-żona euro. L-akbar pajjiż pis qawwi ta' taxxi u l-Belġju fejn ħaddiem fuq dħul baxx jispiċċa jitlef aktar minn 46% ta' dħul kollu tiegħu. Fil-Ġermanja il-pis u ftit inqas b'44%, waqt li fil-pajjiż ġar tagħna l-Italja il-pis ilaħħaq għal ftit aktar minn 40%. L-uniku pajjiż fejn il-pis tat-taxxi jonqas minn Malta u Ċipru. Il-Eurostat ikkalkulat ukoll indikatur ieħor li jissejjaħ unemployment rate, jiġifieri stima ta' dħul li jintilef f'kawża taxxi u telf ta' benefiċċji soċjali meta persuna tibda taħdem. Hawnhekk l-istima għal pajjiżna hi wkoll it-tieni l-inqas wara Ċipru fiż-żona euro meta persuna titlef ma' 66% ta' dħul addizzjonali meta tibda taħdem, dan imqabbel ma' 64% ta' Ċipru. Bil-maqlub, il-pis medju għaż-żona euro u ta' 76%. Minkejja dan hemm numru ta' pajjiżi fejn il-pis u ferm akbar bħal pereżempju xi ħadd fil-Litwanja li meta jidħol fid-dinja tax-xogħol jispiċċa jmur 4% minn taħt. Fil-Belġju, kull ma jiżdied persuna meta jibda jaħdem u inqas minn 7%, 5 darbit inqas minn persuna Maltija li ssib ix-xogħol. Fl-aħħar snin il-pożizzjoni ta' Malta tjiebet minħabba l-introduzzjoni ta' skemi bħat tapering u l-in-work benefit. L-ewwel miżura twassal biex xi ħadd li jsib xogħol ma jitlifx mill-ewwel il-benefiċċju tal-qatt imma jitnaqqaslu gradwalment fuq perjodu 3 snin. Bl-in-work benefit imbagħad meta persuna tibda taħdem u tkun bidħul baxx, il-gvern joħroġ benefiċċju li bih jiżdiedlu dħul tiegħu. Preċedentament għal dan persuni f'pajjiżna kienu saru dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali għax ma kienx vijabbli għalihom li jitilfu l-għajnuna offruta appena jitlu fid-dinja tax-xogħol.